Il-lejla tajba. Dan u Xarabank Live. U f'nofs il-kriżi tal-virus bl-ekonomija sejra lura u bl-immigrazzjoni ta' fasfuqna, żgur li f'xi mument sibt ruħek tgħid bejnek u bejn ruħek jew ma' sħabek fejn hi l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea l-lejla se tkun hawn f'Xarabank. Minn hawn ftit ieħor biex iwieġbu l-mistoqsijiet tiegħek il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Dr. Elena Grek, u l-MPs Mirjam Dalli u Roberta Mezzola fost l-oħrajn. Il-lejla wkoll jekk inti battilna filmat tiegħek jew ritratt tiegħek jew ta' tfal qed tisfni jew tkantaw mad-diska tagħna, ibqa' rana għax għandna mnejn nuruh. Imma qabel, l-ewwel mistiedna l-lejla hija mara li tant saret famuża li għandha bżonn biss isem wieħed, Charmaine. Prof Gawċi, grazzi ħafna. Qabel ma nibda nistaqsik il-mistoqsijiet fuq il-virus tas-soltu, għandi kurżità kbira. Kif qed tħossok inti sirt l-aktar persuna popolari f'Malta bħalissa? Infatti, tiltaqa' ma' ħafna nies fit-triq u kelma waħda jgħidulek, grazzi. Li dik għalija ittik dak il-boost li hemm bżonn għaliex jien qed nirrappreżenta tim sieħ ta' nies li huma fuq il-front line li qegħdin jaħdmu biex aħna nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti. Imma x'jagħmlu xejn jarawk, jiġifieri jeċitaw ruħhom isaqsuk fuq il-virus pereżempju jkun irid jieħdu selfie. Iva wkoll, xi ħaġa li sabiħa, jiena l-aqwa li nara nies li huma kontenti u l-aqwa imma li mhux biss ikunu kontenti u jgħidu l-grazzi, imma li dak il-rakkomandazzjoni kollha li qegħdin nagħmlu aħna propju jsegwuhom. Dak huwa l-iktar ħaġa għaliex biex nelbu dan il-virus irridu kollha kemm aħna nagħmlu l-almu tagħna. U jinfixlu ma jżommux id-distanza jersqu aktar ribek mill-li suppost. Jindunaw ta' x'qegħdin ngħidu aħna allura. U il-familja kif joħduha ġifieri jgħidu li inti l-mama u hekk? Le, il-familja għandi support kbir, għavolja bħalissa il-ħin li qed ikolli magħhom u inqas milli kien ikolli qabel, però kulħadd ikun jaf li aħna qegħdin nagħmlu dil-ħidma kollha u ndumu sa flaxija u anke bil-lejlijiet bħala t-tim kollu, jiġifieri għaliex hemm ix-xogħol li jrid isir u dan kollu tibda tara l-frott tiegħu. Il-fatt li Malta kienet waħda mill-aħjar pajjiżi li sa issa kontrollajna dan il-firxa ta' dan il-virus, hemmhekk ittik dak l-istimulus biex aħna nkomplu nagħtu lilna nfusna kollha biex inkun nistgħu naħdmu. Nar il-ħadd Mother's Day, inti u inti bint ukoll. Iva. Aktarx fiex is-soltu kont qed tikollik la tal-Mother's Day se tkun qed tgħidilna kemm hemm każijiet ġodda. Iva. Kif ħadħossu? Iva, dal-Mother's Day ħajkun Mother's Day li ħajkun differenti għaliex Mother Day żoħra soltu nqattawhom għand il-mammi tiegħi jew inkella għand il-kunjata wkoll wara xulxin, però dawn it-tnejn huma anzjani, it-tnejn huma vulnerabbli, allura ma nistgħux inkunu qegħdin inħadnuhom magħna. Dan kollu ma nistgħux għaliex irrid intuhom ir-rigal li nistgħu ntuhom l-aħjar li aħna nipproteġuhom minn dan il-mart. Allura ħajkun differenti hemm mezzi oħra kif inkun nistgħu nikkomunikaw ukoll. Issa li sirt popolari ħafna, titħajjar toħroġ għall-politika? Le, jiena bniedma li jiena teknika u hemmhekk irid inkompli nagħti il-kontribut tiegħi fl-aspett tekniku. Mela, dal-waqt se jingħaqad magħna Karl Wright. Karl qiegħed f'iżolament għaliex għandu l-virus, imma mhu qed iħoss xejn. Se nistaqsu li ma qed tħoss xejn mhix ħaġa ħażina mhux hekk, imma jista' jkolli problema. Se nitkellmu ma' Karl Wright dal-waqt u se nistaqsik fuq għalfejn din tista' tkun problema. Imma qabel, dil-ġimgħa bdejna nisimgħu min jgħid imma ftaħna kmieni wies. Ma konniex nifilħu ma nixtrux ftit ħwejjeġ, speċi l-ewwel kien hemm is-saħħa qabel l-ekonomija u issa ġiet l-ekonomija qabel is-saħħa. Iva, aħna konna bilaqal ħafna propju mill-bidunet tal-istrateġija fejn aħna konna qegħdin naraw li inti l-miżuri anke li konna qegħdin indaħlu kienu qegħdin ikunu proporzjonati skont l-istadju tal-pandemija li kien qed ikollna u Malta. U allura aħna pruvajna li kemm jista' jkun il-miżuri ma jkunux ħorox fuq il-popolazzjoni tagħna. Infatti jekk tħares lejn pajjiżi oħra minnhom li marru full lockdown. Aħna rnexxinna bil-kollaborazzjoni ta' kulħadd li aħna ma nagħmlux dak il-full lockdown. Infatti kellna n-nies li biċċiet minnhom xorta baqgħu jmorru għax-xogħol, għandna nies ukoll li baqgħu joħorġu wkoll, però dan f'limitazzjoni. U bekk irnexxielna aħna nikkontrollaw din il-fażi. Issa wkoll li aħna ġejna fir-rilaxx aħna rajna li n-numru ta' każijiet beda jonqos, ir-rata ta' trasmissjoni wkoll kienet stabbli li kienet inqas minn 1 bħala ratio li jkun ta' trasmissjoni u allura hemmhekk kien wasal il-waqt li aħna nibdew innaqsu minn dawn il-miżuri. Però dawn ma minnihomx bla-doċċ, aħna għamilna propju kriterja li bbażajnihom fuqhom li aħna rajna kemm huma ta' riskju il-miżuri meta tirrilaxxhom u aħna konna bilaqal li dawk il-miżuri li bdejna kienu dawk il-miżuri li kienu l-inqas ta' riskju imma wkoll b'mezzi ta' mitigazzjoni. Issa, għamiltu l-miżura tal-maskra.
Di, għax jien mhux qed nifhem, tilbisa kull xin toħroġ fit-triq, xin tkun f'ħanut biss, jekk tkun qed issuq tilbisa pereżempju. Mela, ħan nispjegaw eżatt il-maskra għalfejn aħna għamilna rakkomandazzjoni. Din il-maskra meta tilbisa surgical mask jew inkella anke l-cloth mask, inti tkun qed tipproteġi lil ħaddieħor. Jiġifieri jekk il-persuna li libes il-maskra għandu l-virus, hemmhekk ma jkunx qed jgħaddija lil ħaddieħor. Il-maskra tiegħi ħad tipproteġi lilek, il-maskra tiegħek ħad tipproteġi lili. Allura hemmhekk aħna il-żjed ma inti tmur f'postijiet fejn inti ħad tiltaqa' ma' nies li huma differenti minn dawk in-nies li s-soltu tiltaqa' magħhom, pereżempju tad-dar jew inkella tal-post tax-xogħol, hemmhekk huwa importanti li tilbes il-maskra. U fejn huma dal-postijiet, l-obbligu skont il-liġi jgħid li dal-postijiet huma meta inti tmur tixtri mill-ħwienet għax hemmhekk hemm ċans tiltaqa' ma' nies oħrajn, meta inti tirkeb fuq il-karozza tal-linja għaliex ikun hemm nies oħrajn ukoll, u anke issa li ftaħna wkoll iktar il-vjaġġi bejn Malta u Għawdex fuq il-Gozo Channel, hemmhekk ukoll importanti li tilbes il-maskra. Jew inkella l-visor. Jiġifieri jekk jiena qiegħed nimxi fi triq waħdi, m'hemm ħadd jew qed insuq fil-karozza waħdi, m'għandix għalfejn nilbisha. Fem, ħadd ma jżommok milli tilbisha, però hemmhekk m'hemmx għalfejn. Għalissa ir-rata ta' trasmissjoni baqgħet baxxa, allura l-fatt li inti libes il-maskra, hemmhekk tkun qed tipproteġi lilek nifsek speċjalment ma tkun ħadd ieħor. Però importanti ħafna li aħna xorta nżommu social distancing billi libes il-maskra, xorta inti trid tiżżomm 2 metri l-bot mill-persuni u kien għalhekk li aħna meta ftaħna retail outlet rġajna għamilna l-esiġenza li fil-postijiet fil-ħwienet jidħlu biss numru li jkun limitat. Ħalli jekk in-numru ta' nies li jkunu fil-ħanut li huwa post li huwa magħluq ikun limitat ħalli ma jkunx hemm ċans li jitgħu qrib ta' xulxin. U hemm multa, hemm xi tip ta' penali jekk ninqabad bla maskra fejn suppost kelli maskra għax min jgħid hemm u min jgħid m'hemmx. Mela, aħna mill-bidunet bdejna dan bħala mezz ta' edukazzjoni u l-mezzi ta' edukazzjoni rnexxilna naslu hawnhekk. Aħna wkoll din l-obbligu huwa marbut mal-att tas-saħħa pubblika, però ma rridux li naslu aħna biex actually timplementja l-att tas-saħħa pubblika. Ħafna drabi tasal man nies. Tasal li inti jafu x'inhu l-obbligu tagħhom, tafu li għaliex għandek tilbes il-maskra biex tipproteġi lilek Jiġifieri bħalissa m'hemmx multa biex niftehmu jekk in-nies ħajjimxu magħha kif suppost. Mhux ħaddaħlu multi, s'issa m'hemmx. L-obbligu qiegħed fuq ir-retail outlet fejn ħajjidħol il-persuna. Tajjeb, inti tħoġġa l-ħanut li inti titla' fuq tal-linja mingħajr maskla dak mbagħad tkun qed tikser il-liġi il-persuna nnifisha. Jiġifieri jista' jeħel xi ħaġa. Aħna rridu li nies jaslu bil-kelma tajba. Però imma min ma jkunx irid min jiġi għal bibu mill-kelma tajba biex min jibqa' dejjem jibqa' ma jismax imbagħad iva hemm il-mezzi kif jistgħu proprju mbagħad il-persuna jittieħed il-qorti. Però ma nixtiequx naslu hemmhekk. Importanti li aħna nsegwu dan l-istruzzjonijiet għal ġid tagħna stess. Qedtu lin-nies biex jekk jidħlu fil-bank ineħħu l-maskra. U di tagħmel sens minħabba s-sigurtà. Imma dik allura mhix it defeats the purpose daqsxejn għax inkella kif tneħħi l-maskra tista' tinfetta n-nies għax il-bank hemm in-nies. Aħna kellna komunikazzjoni wkoll mal-banek u l-iktar ħaġa li tista' tuża li hija faċli li m'għandux għalfejn persuna joqgħod ineħħi l-maskra għax hemmhekk jista' jkollok riskju li inti qed terġa' tikkontamina jdejk u li tista' tuża l-visors. Tajjeb ngħidu li l-visors li huma available ukoll fuq is-suq tagħna huma tajbin daqs kieku inti tkun qed tilbes is-surgical mask jew inkella l-cloth mask. U anke forsi issa jibda tkun isħana allura hemmhekk dak huwa mezz tajjeb li tista' tipproteġi lil ħaddieħor ukoll bija. Nixtieq indaħħal issa live magħna fuq Skype lil kollega ġurnalist u psikoterapista Karl Wright. Grazzi ħafna Karl, qed narak. Isma' tidher vera tajjeb qed ngħid hekk għaliex inti għandek il-virus. Inti ġejt positive, imma ma qed tħoss xejn. Ma tħoss xejn ma tħoss xejn. Xejn. Nsellimlek, ħabib, nsellem ukoll dawk li qed isegwuna u lill-Professur Charmaine Gawji. Xejn x'vieqa se tieħu mediċina xejn. Minix nieħu mediċina forma ta' tablets u minix qed nieħu mistura ma qed nieħu xejn preskritt mit-tobba imma għandi mediċina oħra Markien. Il-mediċina li għandi hija s-sapport tan-nies, jiġifieri jien għandi ħafna kuntatt man nies, ħafna nies li huma ħbieb, ex-kollegi, klijenti, ex-klijenti, studenti, ex-studenti, kulħadd iċempel, kulħadd jikteb. U anke nies li ma nafhomx li jiktbu wkoll jieħdu l-messaġġ li għandna bżonn nitkellmu fuq għadin ukoll. Jiġifieri, il-familja tiegħek ħadd m'għandu, in-nies tax-xogħol ħadd m'għandu inti biss u x'hekk. Ekku. U kif indunajt allura? Jekk ma ħassejt xejn, ħadd madwarek ma kellu. Mela, bażikament Mark, jiġifieri jiena bħala psikoterapista
illi naħdem fil-full-time għal-Fondazzjoni għal Servizz ta' Ħarsin Soċjali l-FSWS fil-Ferra Għawdex. Bażikament għajna mitluba illi nidħlu għax-xogħol b'tip ta' rostering ukoll, imma bqajna fiżikament nirrapportaw għax-xogħol, lanqas ma jfisser li konna qed inżuru l-familji ġodjar, imma x-xogħol kien qed isir mill-bażi tagħna. U għal dik ir-raġuni bażikament intlabna kollha kemm aħna il-terapisti bħali, il-counselor kollega tiegħi, il-social workers, li tagħmlu test. Għamlu random testing permezz ta' swabbing. Min hemm ngħid, U stabt pożittiv. Ekku. Ibis inti ma toqgħodx attent għax da ħadtu minn x'imkien. Ħanejdlek Mark, ġifieri jiena nkun eżaġerat jekk ngħid illi fissat għax minix, imma bniedem riġidu ħafna fejn jitlu dal-affarijiet, ħadd il-prekawzjonijiet kollha u dejjem, ġifieri jekk qed jisimgħuni kollegi tal-post tax-xogħol probabbli qed jitbismu, għax l-ewwel ħaġa li nidħol nagħmel filgħodu meta nidħol l-uffiċċju hija li nimsaħ bl-alkoħol il-wiċċ tal-post tax-xogħol, il-wiċċ tal-mejda, il-pumijiet fejn tkun semmis wara ħaddieħor. Kemm nipproteġi lil ħaddieħor, nipproteġi lil innifsi. U jekk sejjer nixtri nagħmel l-istess, u jekk fid-dar se nġibu xirja, nħalluha wara l-bieb, nimsku u ġett bil-ma bis-sapun. Prekawzjonijiet ħadhom. Ħansaqsik l-aħħar mistoqsija u ara tistax tikkonkludi 50 sekondi, Karl. Inti ħriġt titkellem dwarha all out di dil-ġimgħa kont kull imkien. Għalfejn? Ikkonkludi u ngħidulek li tajjeb. Hija illi jiena anke bħala terapista, allura nħossni fid-dover illi niġġieled l-istigma, niġġieled il-biża', issa ħoloqa minn ħoloqa mhix biċċa tiegħi, il-biċċa tiegħi hi li jiena nixtieq nara n-nies ma jbatux billi jġibu mart fuqhom infushom. U meta nirrepressaw ġo fina dak illi jkun qiegħed itaqqalna inkluż il-virus tal-Covid. U tista' tkun marda, u tista' tkun problema fid-dar, u tista' tkun problema fir-relazzjonijiet, kwalunkwe problema li lilek ittaqlek tkellem fuqha. Għaliex jekk ma nitkellmux fuqha nkunu qegħdin nirrinfurzaw il-biża' u nirrinfurzaw l-istigma. U jiena mhux il-biża' u l-istigma rrid ninforza, irrid nirrinforza t-tama u l-kuraġġ. Karl, grazzi ħafna, lejli tajjeb u ħsieb. Narak. Malajra irrid nibdew nikkonkludu, profs. Imma din kwetanti leġveri, jienu inti jista' jkollna l-virus issa. Ma nafux, qed inxerduh jista' jkun. Għalhekk huwa importanti li aħna minn mindu rajna li l-evidenza qed turi li jista' jkollok nies li ma jkollhom l-ebda sintomi u jkunu pożittivi, hemmhekk aħna bdejna bl-enhanced testing tagħna fejn aħna bdejna naqbdu gruppi ta' nies li speċjalment dawk li huma frontliners li jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' ħafna nies u allura hemmhekk aħna dawk bdejna nagħmluhom it-testijiet. U proprju qbadna numru sostanzjali minnhom. Infatti jekk tħares lejn in-numru ta' każijiet li kellna pożittivi, kellna 13% minnhom li kienu proprju bla sintomi ta' xejn. U allura bħal proprju qegħdin naraw dan l-eżempju, inti għandek persuna li m'għandux sintomi, huwa pożittiv imma nafu wkoll li dan il-persuna jista' jferixha lil ħaddieħor. Forsi huwa inqas iċ-ċans li jferixha minn xi ħadd li għandu sintomi, allura lek il-mezzi ta' kontroll li inti kull persuna li jista' jkun pożittiv iridu kemm jista' jkun naqbduh mill-ewwel ħalli dan ikollok iżolazzjoni, tagħmel contact tracing u dawk in-nies li jkunu madwaru tagħmilhom kwarantina. Meta qed taħsbu li jkollna vaccine lesta? Frank Portelli f'intervista ma' Peppi dil-ġimgħa fuq Facebook qal sal-ħar ta' Diċembru jkun waħda. Mela, bħalissa għaddejja ħafna riċerka. Ippumpjaw ħafna flus il-pajjiżi kollha infatti anke l-Unjoni Ewropea ħarġet sejħa lil member states biex anke jinvestu fil-Global Response Fund li anke Malta kienet kontributa għalija għaliex aħna nħossu li huwa importanti. Dan il-vaccine huwa l-uniku mod li aħna nistgħu noħorġu minnha din. Il-fuq minn disejn vaccine li bħalissa għaddejja riċerka fuqha, però minn dawn id-disejn vaccine probably ftit minnhom jaslu biex jibdew il-clinical trials. L-Ingliżi diġà bdew clinical trials fuq vaccine minnhom. Meta ħatasal eżatt baqalna ftit żmien. Importanti li aħna nkomplu nħaddnu dawn il-mezzi ta' kontroll ta' saħħa pubblika li għandna fidejna bħalissa ħalli la darba mbagħad ikollna l-vaccine fidejna. Trid tiftakar ukoll li mhux biss inti trid ikollok vaccine li tkun lesta, ikollok vaccine li tkun safe u li tkun taħdem. U mbagħad barra minn hekk irid tkun hemm il-manufattura għad-dinja kollha. Għaliex aħna hawnhekk qegħdin f'pandemija, allura il-pajjiżi kollha qegħdin jiġu affettwati u din hija vaccine li jrida kulħadd. U hemmhekk kull uniku mod li aħna ħankunu qegħdin neħilsu minn dan il-virus.
Fis-sajf, is-summer school se jinfetħu. Aħna palissa għaddejjin bil-rilax ta' ċertu miżuri li dawn kollha minnihom fażi bdejna minn dawk li Imma għandhom summer inqas school se impatt. jinfetħu. Issa naraw kif inkunu għaddejjin f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, u mbagħad minn hemmhekk inkun nistgħu nippjanaw il-mezzi l-oħra li nkunu qegħdin nirrilaxxaw. Jekk raġel u mara, joqogħdu fl-istess dar ovvjament, koppja, xaħat minnhom qed imur għax-xogħol u xaħat minnhom qed jibqa' d-dar. Dawk għandhom jibqgħu joqogħdu fl-istess sodda. Fimni, inti għandek mara u raġel li qegħdin jgħixu fid-dar flimkien. Tajjeb, allura l-iktar ħaġa importanti hija fuq il-postijiet tax-xogħol. Ejja nippruvaw nagħmlu dak il-miżuri meħtieġa biex kemm jista' jkun naqsu r-riskju li persuna ħajkun qiegħed jiltaqa' ma' persuna oħra li jkun qiegħed iġor dan il-virus. U bekk inti kollok il-familji kemm jista' jkunu protetti. Emini, se jgħidulna isma' jinkelli l-virus vera, għaddili, imma saħat ma jrid ikellimni, għax qed jibżgħu li semma radhom. Tista' saraħ moħħ in-nies li jekk għaddilek il-virus. Tista' tieħil xi ħadd jew le. Mela, aħna wkoll għandna protokolli li huma bbażati fuq evidenza li iħarsu kif persuna aħna niddikjaraw li huwa fih. Fatti dawk in-numri li nagħtu aħna ikunu wara li persuna ma jkollux iktar sintomi wara 14-il ġurnata aħna nagħmlu test. La darba dak il-persuna mbagħad joħroġ negattiv hemmhekk ikun dikjarat li fih. Però jekk persuna kellu sintomi, allura aħna mbagħad inħalluh 7 ijiem oħra sakemm aħna ngħidu li jista' joħroġ barra. Allura la darba jkun f'dak il-fażi, dak il-persuna jkun l-istess bħal dawk in-nies kollha li għandna l-komplament fil-komunità u allura m'għandniex għalfejn noqogħdu ninkwetaw minnu. Importanti nevitaw l-istigma. Din mhijiex virus li l-persuni jġibuha fuq innifsu bħalma qal Karl. Importanti li aħna ma nibżawx niġu nagħmlu test għaliex aħna permezz tat-test ħankun nistgħu ngħinuk għaliex ma tafx jekk dan il-virus jista' jtik xi komplikazzjonijiet. Il-virus f'Malta s'issa qatel 5 min nies. Il-pollution ta' tħaħen it-tniġġis. Il-ħu qalet f'Malta qatlet ma' 600 ruħ kull sena. F'dija problema ħafna aktar serja. Wara li għaddi da kollu, qegħdin tippjanaw biex tagħmlu xi ħaġa biex iktar nies ikunu sejf mit-tniġġis. Jekk dil-pandemija m'għamlet xejn, dil-pandemija għalmitna ħafna affarijiet, għalmitna mezzi kif aħna nistgħu naħdmu aħjar. Rajna pereżempju telework li f'ċertu postijiet, anka fuq il-postijiet tas-settur pubbliku, ħadmet. U allura hemmhekk inti għandek nies li inqas qed ikollhom bżonn jivvjaġġaw. Qegħdin naraw ukoll nies li forsi minnhom kien hemm min qal aħjar ma mmurx fuq it-trasport pubbliku u beda jimxija jew inkella jmur bir-rota. Hemmhekk aħna rridu nkomplu nħadnu dawn il-mezzi alternattivi ta' trasport għaliex dak huwa l-aħjar mod li aħna nkun nistgħu neliminaw din il-problema ta' pollution li f'Malta il-maġġor parti tagħha tiġi minħabba il-vehicles li għandna fuq it-toroq tagħna. Prof. Sgawċi, grazzi ħafna u minn qalbi, verament minn qalbi rid nirringrazzjak ta' xogħol impeccabli li qed tagħmlu inti u sħabek kollha aħna vera nidru li qed niċċellinġawkom ħafna mistoqsijiet, jiena wieħed minnhom li nkun daqsxejn isni nipprova naħarqek ftit, imma verament napprezza x-xogħol li tagħmlu dak huwa xogħolna u napprezza ħafna x-xogħol li tfisem il-Maltin u lawċi ngħidlek grazzi mill-qalb. Huwa tim kbir ħafna, tim dedikat, lest li jaħdem, irridu l-pubbliku kollu li jkopera ma' dawn l-linji gwida li qegħdin noħorġu ħalli jekk aħna nibqgħu sejrin tajjeb kif aħna.